l-erba il-programm il svet fuq abjad fuq l-istazzjon tal-Partit Nazjonalista kien dwar il-rapport tal-Bord tal-Polizija fuq il kasta ta' Luke Borge. L-ekskap tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazjonalista Frank Psajla stiden l-avukat kriminali Joe Gilio għal dan il-programm. Tentativ ċar li juri li ġiljo jaqbel ma' dikjerazzjonijiet ta' Simon Buzotil meta li ta' għal il-rapport tal-Bord tal pulizija jaqleb il loġika ta' taħt fuq. Għandi eh, mjaj l-avukat ġo ġilju u autorita' fil-kamp penali li sejkun ijat mijaw l-diskutu. Bix jamel dan, Frank Psajla provaj saqsi l-istess mistoqsija għal darba darbtejn. Iżda minn dan? Ġew ma qabilx mal-akkużi ta' Buzotil. Tara li f'dan il-każ inqalbet ta' taħt il-loġika il, il, il kolla li minn ressa minn r-rizultan li kienħati għal-ħafuq rasu minn le. Lekin għal taħt fuq jena baka minn kompletament konvent li n-għalbet ta' taħt fuq. Naġan ispegħalix, naġan ispegħalix dawn li ġaw spetturi derrilom li għabazdak dak li għandhom jistaw Dak u għaxħol taħħom. L-avukat Joe ġiljo li ma jistax ikun li jittihdu passi disiplinari fil-konfront ta' kull spettur li jiressa u il-orti persuna li ma ħatja. ħatja. U għad-dover ispetturi li res l persuni l-orti, imbat l-orti t l-ħtija. Dan u dak li jsir dejjem u kolonna fil-demokrazija ta' naskont ġiljo. Dawn l-ispetturi li res għamlu xolom, Iva, jekk inti ħatibda. Uffiċjal tal-Korp tal pulizija għax ressa il-li tider u dimbord biex jir-respondi, jena najdlek tajjeb li konna dawn affarijiet għax kulħatu għal-responsabilita' milu. Pero ma' jfessux automatikament illi għax fil-verita' ekiġri personi tress u l-orti u sab mux ħatja, jow jinstabu ħatja tal-reħatja f'nin as-grafi, neċessarjamentu bil-fors, dak l-ispettur ħagġiċa b

jiġri għax dakku partim il-proċess, dakwa kif s-sir il-proċess ġudizzjarju, jiġri f-okkazjoni toħra ġara fil-passat u għaj kompli jiġri. Bekk għal dawn raġunijiet skonġiljo, il-loġi kamen għal ta' taħt fu u konsegwenza tek, il-bord investiga fil tettal kif l-ispettur il-tintaljana fl-ebda moment man forma l-superjuri tijaw, Kien il-li kien għet jinvestiga persuna uħra il-li il-li għet il-hold-up. Dan kollu fl-istess waqt il-li kien jaffiċċert bl-arrest ta' il Lugbourge fuq l-istess rejat. Dan rapport ik-kommenta dwar il-fat u għame rakkomandazzjoni, il-bord jik-rakkomanda bis, il-li għandhom jittihdu passi disiplinari għax fl-ebdaħin. Mis-seba ta' felaxija salada fil-ħodu naħseb kienu nħin ta' xil-off sinarjek minn jisajzba xaħġa li xie superjur tijaw dwar dan l-istat U fl-abdaħin, pero, manforma li superjuri tijaw dwar dan l-istat ta' Minn li kellu komunikazzjoniet ma' superjuri tijaw sabiex jara kif id-drafti minn kaj ke li kellu komunikazzjoniet ma' superioriti għaw il-li waqt ili kameraz, tijaw, kompli, la il kien iħati għala CCTV sistiti kamera għazirċi fa' struzzjoniet għant il-superioriti għaw sabiex jiqaf mill-li kompli jinvestiga għax kien trazzatxa. Hissibd tal-konferenza tal-ahbarijiet ta' Jason Atsoppardi il-ministru malija għalli li Atsoppardi għet juri immaturita' politika għax għet kommenta fuq dan il-kas meta għatri t-seħ proċess disċiplinarju fil-konfront tijaw għalix il-bord tal pulizija ma jiddeċidix izda jirrakumanda bis. Dwar dan l-avukat ġoġilju jajtek. Ma nxidda għazina illi wieħed jibda konsidra illi flok ma jkun sempliciment għet jgħamil rapporti illi għamil rakkomandazzjonijiet l-komissar tal pulizija li fl-ħar mill-ħar bir-rispet kollu jistajqbatu jiskartom.